Ilu fis-7 ta' Awwissu kontila kien il-ġimgħa ġurnata qabel il-berriet tal-mara. Kontila lejl Armir, kelli tfal ġol car seat, Lynn u Greta u kelli l-Ġenis fin-nofs bejn il-car seat. Kontila tal-Balal u niżlu ġixtaħwa qed jirmu kawi xulxin, tifel 14 sena, somma u baqgħu deħlin ħedhom fuqi. U kienu qatlu li tifla ta' xar xhur, waħda mit-tewmija. Ħadu li ġol karozza, ħadu għall-isptar, għax bil-whiplash li ħadet kellha l-gażaża immarkat sidira hawnhekk. U qatta tonqa minn wara. Ara speċi il-magni bdew iżommu ħajja lilha. Mbagħad wara 18 ġurnata mietet. Ngħid li għandi anġlu fis-sema. Tant kienu identical li jien ma kontx narafhom. Il-mara tarafhom, però jiena qed ngħidlek ma kontx narafhom. Però llum għandi fotokopja tagħha, għandi l-Lynn, għandha 25 sena. Nara lilha u niftakar fiha. Tony, għalina u għal dawn iż-żgħażagħ inti eroj u aħna nixtiequ li nirrikonoxxu l-att erojku li għamilt u nixtieq li tinżel hawn isfel magħna biex intuk rikonoxximent. Ejja. Dan huwa rikonoxximent li nixtiequ